24 siegħa wara r-rivelazzjonijiet li għamlu Reuters u The Times of Malta fejn ġie żvelat li s-sit tal-kumpanija 17 Black u Jorgen Fenech, direttur tal-Electrogas, il-pajjiż reġa' qam jitkellem dwar dan. Numru ta' opinjonisti stqarrew ma' Net News li meta Chief of Staff ta' Prim Ministru u l-Ministru tal-Enerġija ta' dak iż-żmien ġew esposti li kellhom kumpaniji fil-Panama, dawn kellhom jirriżenjaw mill-ewwel, iżda dan ma seħħx. U issa sar magħruf li dawn il-kumpaniji sigriti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri kellhom xi tip ta' rabta kummerċjali mal-kumpanija sigrita tad-direttur tal-Electrogas, il-kumpanija li qed tmexxi l-power station il-ġdida. Ma' Net News James De Bono qal li f'pajjiż ċivilizzat każ bħal dan għandu jwassal għar-riżenji. Dal-każ li nimxu ma' dak li jidher li hemm evidenza fuqu. M'hemmx għalfejn iżżid iktar fuq hekk, naħseb dak li hemm huwa biżżejjed li f'sitwazzjoni bħal di f'pajjiż ċivilizzat ikun hemm riżenji. Il-Ministru qed jagħmel l-argument li hemm investigazzjonijiet għaddejjin relatati mal-kawżi li hemm il-qorti li bdew mhux minħabba l-pulizija, bdew minħabba f'dal-każ kienu ħabba rapporti li għamlet l-oppożizzjoni, ġifieri laqas kien il-gvern li bdihom dawn l-investigazzjonijiet. Tista' tgħid huwa illi l-pożizzjoni ta' dawn it-tnejn min-nies mhix tenibbli politikament, jissospendihom għall-inqas sakemm ikun hemm l-eżitu dawn l-inkjesti. Però jiena fl-opinjoni tiegħi aktar minn hekk dawn qatt ma kellhom jiftu kumpanija fil-Panama. Jiġifieri minn hemm id-dnub minn hemm beda. Min-naħa tiegħu Norman Vella tenna l-istess ħsieb ta' James De Bono meta qal li l-mument li Mizzi u Schembri fetħu l-kumpaniji kien il-mument li l-pożizzjoni tagħhom ma baqgħetx aktar tenibbli. Fuq livell politiku, il-pożizzjoni ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri ma baqgħetx tenibbli l-mument li bdew ħarġin dawn l-istejjer. U jiena nżid ngħid lanqas il-pożizzjoni politika ta' Joseph Muscat ma baqgħet tenibbli il-mument li ddeċieda li jiddefendihom akkosta kollox, anki akkost li jkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Ir-rivelazzjonijiet tal-bieraħ jitfgħu dawl ukoll fuq livell kriminali issa u juruna kemm kien meħtieġ azzjoni pronta, azzjoni investigattiva minnu fih malli bdew ħarġin dawn l-istejjer. Xi ħaġa li ma ġratx. Tant l-investigazzjoni għadha ma bdietx u għandna l-Prim Ministru Keith Schembri u l-Konrad Mizzi l-qorti jippruvaw iwaqfu milli l-investigazzjoni tibda. L-opinjonista Silvana De Bono qalet li l-konnessjonijiet bejn id-dinja tal-politika u dik tan-negozju dejjem eżistew, iżda l-konnessjonijiet li ħarġu mir-rivelazzjonijiet tal-ġimgħa huma tip ta' konnessjonijiet li mhumiex aċċettabbli f'demokrazija. Ikkomplit tajt hekk. Għandhom ikunu n-nies involuti stess li jkollhom biżżejjed il-ġurija li l-warb. Mhux qed nitkellem fuq livell ta' politiċi biss hawnhekk, qed nitkellem ukoll fuq livell ta' diretturi ta' kumpaniji. Sa dan it-tant fl-edizzjoni tal-ġimgħa tal-programm Net Live, l-avukat Bernard Grech qal li issa sirna nafu aktar milli biss minnu s-sit ta' 17 Black. Illum sirna nafu għalfejn saret il-power station ta' Dellimara. Illum sirna nafu għalfejn qed jinbnew torri wara ieħor. Illum sirna nafu għalfejn qed ikun hemm ħafna interess u kien hemm ħafna interess biex akkosta kollox issir il-power station ta' Dellimara. Mistoqsi minn Robert Cremona dwar is-skit u l-assenza għal kollox ta' kummenti min-naħa tal-Gvern fid-dawl ta' dawn ir-rivelazzjonijiet u wieġeb hekk. Lek, ħankompli ngħidlek. Illum sirna nafu wkoll għalfejn dil-ġimgħa u l-ġimgħa l-oħra kellna attakki kontinwi waħda wara l-oħra qisu bħal dak il-boxer li għax qiegħed iserraħ mal-ħabel il-boxer li ieħor jibqa' jtieħħa jinżel mal-art fuq Adrian Delija minn Xavier Balzan u din ħanieħu responsabilità li jien u l-Malta Today. L-opinjonisti li tkellmu ma' Net News il-koll qablu li dak li għamlu Mizzi u Schembri għandu jwassal l-riżenji. Iżda minkejja dan kollu, Konrad Mizzi u Keith Schembri jibqgħu iggranfati mal-pożizzjonijiet tagħhom u Muscat jibqa' jiddefendihom lil hinn mill-interessi tar-reputazzjoni ta' pajjiżna.